Huwa fatt li l-ħajja hija inġusta ma fejn nista' nagħmel xi ħaġa biex nevita l-inġustizzja jew li nipprova insewwiha jiena se nagħmilha. Din is-silta kitbata l-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia ġiet kwotata waqt il-velja li saret fil-belt feluq is-57 xahar mill-qtil tagħha. Il-membru tal-Aqda Repubblika Matthew Grech fid-diskors tiegħu waqt din il-velja silet kliem Caruana Galizia fil-waqt li qal li issa li l-ġurnalista m'għadix magħna għandhom ikunu dawk li għadhom jemnu fil-valuri tad-demokrazija, l-libertà u l-integrità li jkomplu il-ġlieta tagħha. Grech tkellem dwar il-ħtieġa li nkunu kapaċi naċċettaw il-kritika u l-iskrutinju mingħand xulxin minflok sempliċement nittimbraw u najru l-xulxin u nsoddu widnejna. Min-naħa tiegħu il-ġurnalist Julian Delia spjega kif lil Daphne Caruana Galizia stajt tiċħadha u stajt tipprova tiżgreditha iżda ħadd ma seta' jinjora. U qal li wara da żmien kollu l-affarijiet f'pajjiżna għajla nbidlu li wieħed għandu jħossu li jrid joqgħod attent xikteb. Julian Delia fakkar kif l-aħħar snin inqatlu numru ta' ġurnalisti madwar id-dinja buħut minnhom jinqatlu speċifikament minħabba l-istejjer li kienu qegħdin jaħdmu fuqhom eżatt bħalma ġara l-Daphne Caruana Galizia u qal li minkejja l-mod brutali li bih inqatlet illum għataw min qed ikompli jaħdem biex toħroġ il-verità u biex issir ġustizzja.